silta mill-enċiklika tal-Papa Franġisku Laudato Si tkun imfaħħar dwar l-għożża tad-dar komuni. Biex nieħdu ħsieb l-ekosistemi hemm bżonn ta' ħarsa li tmur lil hemm mill-immedjat. Għax meta nfittxu biss il-profitt ekonomiku maġġel u ħafif, ħadd ma jinteressaħ tassew fil-preservazzjoni tagħhom. Imma l-prezz tal-ħsara li jsir minħabba fi traskuraġni egoistika fis-sewwa kollu u bil-wisq ogħla mill-profitt ekonomiku li wieħed jista' jaqla. Meta jintilfu jew issir ħsara serja lil xi speċi, qed nitkellmu fuq valuri ogħla minn kull kalkolu. Għalhekk nafu nsiru xhieda sikta ta' nuqqas kbir ta' ugwaljanza meta naħsbu li nistgħu niksbu benefiċċji importanti għax inġelu lil bqija tal-bnedmin tal-lum u ta' għada iħallsu il-prezzijiet wisq ogħla tat-taħsir ambjentali.